il-Gvern ippubblika sejħa ta' proposti fuq livell Ewropew sabiex l-eksptar militari fl-imtarfa jinbidel fis-skola internazzjonali. Id-dettalji ngħataw mill-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo u s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Frank Fabri. Is-sit fl-imtarfa se jingħata b'konċessjoni għal 40 sena. Il-Gvern se jkrissi tal-50,000 euro għall-ewwel 5 snin, sa 125,000 euro fil-5 snin ta' wara. Bil-prezz tal-kirja jibqa' jitla' b'8% kull 5 snin. L-investitur irrid jagħmel xogħol ta' restawl fuq is-sit li se jinbidel fis-skola moderna internazzjonali. Skola b'sistema ta' koedukazzjoni li toffri tagħlim lill-istudenti ta' bejn 5 u 16 sena. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Frank Fabri qal l-investituri li se jitfgħu is-sottomissjoni tagħhom irid ikollhom esperjenza fil-qasam edukattiv u joffru programm ta' kurrikulum internazzjonali akkreditat. Huwa kurrikulu wiesa' illi jintuża mhux biss f'Malta. Jkun kurrikulu jintuża f'istituzzjonijiet internazzjonali oħra barra l-pajjiż u allura l-istudent ikollu qisu benchmark biex ngħidu hekk illi jekk qiegħed Malta jew qiegħed Belġium jew mar f'pajjiż ieħor u qiegħed fi skola internazzjonali ikun jista' jkompli bl-edukazzjoni tiegħu bla skossi. Fl-Iskola Internazzjonali tal-Imtarfa mhux se jattendu bi studenti barranin, imma 5% tal-istudenti jridu jkunu Maltin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett edukattiv għas se tinħoloq skola għal dawk it-tfal li jiġu mal-ġenituri tagħhom jaħdmu f'Malta. F'Malta għandna żewġ skejjel internazzjonali u studenti barranin jattendu kemm fi skejjel indipendenti kif ukoll fi skejjel tal-Gvern. Fl-iskola primarja ta' Taslima huwa stmat li 72% tal-istudenti huma studenti barranin. Illum minħabba tkabbir ekonomiku li għandna talba biex dawk il-koppji li jkunu jridu jerġgħu jgħixu f'pajjiżna bit-tfal tagħhom ikollhom fejn jibagħtu l-tfal tagħhom fi skola internazzjonali biex jekk huma jagħmlu biss ftit snin hawn mbagħad ikunu jridu jmorru f'pajjiż ieħor, ikunu għamlu programm mingħajr ma jħarbtu l-edukazzjoni ta' wliedhom. Investituri kemm lokali kif ukoll internazzjonali se jkollhom ċans 3 xhur sabiex jissottomettu l-proposti tagħhom għall-Iskola Internazzjonali fl-Imtarfa. Is-sottomissjonijiet se jiġu evalwati minn bord fil-waqt li se jinħatar bord tekniku li assigura li l-proġett jiġi implementat skont kif ikun sottomess.